Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello, tfal! Tafx kont qed naħseb dalodu? Allura, jekk id-dinosawri għexu miljuni ta' snin ilu, jiġifieri ħafna żmien ilu, imma jekk għexu daqshekk żmien ilu, aħna kif nafu bihom? Ħadd qatt mara wieħed ħaj? Ħijos, it-tweġiba tinsab moħbija fl-art, fil-ġebel. Veru ta' ix-xjentisti, jiġifieri dawn, ikunu qed ifittxu u jsibu il-fossili. Fossili. Bħal dawn ara. Wow! Qed tarawhom? Fossili huma fdalijiet ta' pjanta jew annimal li għex żmien twil ilu. U ma' żmien, wara ħafna u ħafna snin, ikun inbidel f'ġebla. Huma bħal teżori li jirrakkontawna l-istorja tad-dinja tagħna. U mbagħad ix-xjentisti jiskopruhom. U b'ħafna attenzjoni jaqalawhom minn ġol ġebel. Wow, kemm huma interessanti u x'veru tfal! Illum Nunu qed jieħu ħsieb il-pjanti tiegħu. Nunu jħobb ħafna l-affarijiet li għandhom x'jaqsmu man-natura. Fin-natura jsib il-kalma. Waqt li qed iħaffer bil-pala fil-ħamrija, l-pala tolqot xi ħaġa jibsa. Klink! X'kien dal-ħoss? X'sibt Nunu? Dik ġebla? Imma mhux ġebla kwalunkwe. Għandha forma ta' bibbuxu mnaqqax fuqha. Kemm stramba u sabiħa. Nunu qatt mara xi ħaġa bħal din. Zizi tersaq qrib biex tara aħjar. Nunu u Zizi għandhom kurżità din x'inhi? Din ġebla jew bibbuxu. Fil-pront jitfaċċa Tetu. Tetu qed jgħidilhom li dik jgħidula fossila. Qed jgħidilhom ukoll li fil-ktieb favorit tiegħu dwar id-dinosawri hemm paġna sħiħa dwar il-fossili. Il-ktieb jispjega li l-fossili huma l-fdalijiet tal-annimali u l-pjanti li jgħixu żmien twil ħafna ilu u li nbidlu f'ġebel matul is-snin. Permezz tal-fossili, ix-xjentisti setgħu jiskopru l-iskaletri sħaħ tad-dinosawri. Il-ġebla li sab Nunu hija fossila ta' ħlejqa tal-baħar antika ħafna. Fossila ta' bibbuxu. Għadma. Ħafna għadam. Skeletru ta' dinosawru. Fossila ta' bibbuxu. Għadma. Ħafna għadam. Skeletru ta' dinosawru. Fessidusawru u dinosawru li jħobb il-paċi u mhux il-ġlied. Iridek taf suftanni kbira iżda fuq kollox jħobb il-fsit. Jilab ma' sħabu logħba ballun, jitajjar tajra f'ġurnata riħ. Jħobb ipinġi ħafna affarijiet sbieħ. Fessidusawru u dinosawru li jħobb jistudja jew jaqra ktieb. Jħobb xi mixja tul il-kampanja jaqbes u jiġri bla ebda ħsieb. Jħobb igawdi xi sija baħar jew xi ġurnata jilab mal-ħbieb. Fessidusawru u dinosawru li jħobb il-paċi u mhux il-ġlied. Iridek taf suftanni kbira iżda
iżda fuq kollox jħobb il-fsit. Iħobb jixxemmeġ ġranet kesħin, jisma la safar jannu ħenjin, xi logħba noli sabiex jgħaddi l-ħin. Fessu dusawru u dinosawru li jħobb igawdi ħafna affarijiet, jħobb xi logħba fuq il-kompjuter, jħobb jivvinta ħafna ġajtiet, jħobb jiskopri affarijiet ġodda iżda fuq kollox jħobb il-fsit. Għandi loba għalikom. Se nurikom fossila u intom tridu taqtaw tal-ima parti ta' dinosawru i. Lesti? Araġi. Din il-fossila tal-ima parti ta' saqajn id-dinosawru, ta' rasu, jew ta' demp id-dinosawru. Aħsbu ftit. Proset ta' saqajn. Din hija marka ta' siq id-dinosawru. U ħannara taqtawx din il-fossila. Hija tal-pala ta' id id-dinosawru, ta' għajn id-dinosawru, jew ta' sinna ta' dinosawru. X'taħsbu intom tfal? Ekku, din hija fossila ta' sinna ta' dinosawru. Proset ta' sew. Ħanajdilkom ta' qed inħossni li qed insiru esperti żgħar tad-dinosawru tal-fossili. Millum lem, qis li żommu għajnejkom miftuħin meta tkunu fil-kampanja. Forsi jsibu xi fossili intom ukoll. Narakom għall-avventura li miss. Ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan, għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.